Fl-aħħar xhur il-PBS instab ħati ripetutament mill-qorti minħabba nuqqas ta' bilanċ fix-xandir tiegħu wara l-Partit Nazzjonalista innota li kienet issir ċensura ta' diversi messaġġi. Mhux biss tal-partit iżda ta' aħbarijiet li jmorru kontra Kastilja u l-Gvern Laburista. Iżda minkejja l-qorti sabithom ħati ta' dan kollu wissithom biex dawn l-azzjonijiet jitwaqfu minnu fih, il-PBS għadu jimxi l-istess. Kien fid-daw ta' dan kollu li l-laqda mhux governattiva Repubblika sejħet lill-midja quddiem il-bini tax-xandir nazzjonali sabiex twissi lil dawk responsabbli u tinsisti li għandhom jassiguraw li jservu lill-udjenzi kollha. Il-President ta' Repubblika Roberta Kulina qal li l-istazzjoni suppost ikun parzjali ma jista' qatt jaċċetta ntħilu propaganda ta' Kastilja iżda għandu dejjem joħroġ il-verità kollha. Il-Gvern ta' Roberta Bela qiegħed juża lill-PBS lill-Istazzjon Nazzjonali sabiex jimmina demokrazija f'pajjiżna. Ma tistax teżisti demokrazija sieħa f'pajjiżna jekk ma jkunx hawn ġurnaliżmu ħieles. Il-PBS fir-rigward ta' ċensura mar lura qiegħed iżid kull sena d-doża ta' ċensura tiegħu biss ngħidlek illi l-PBS neħħa kwalunkwe programm ta' diskussjoni matura illi kien hemm fih u vuċijiet skomdi bħal huma dawk tagħna ta' Repubblika qatt ma jkunu mistiedna. Roberta Aquilina qal li fl-aħħar sentejn rajna li l-PBS jaqtal kollox programmi ta' ġurnaliżmu investigattiv u ta' ġrajiet kurrenti, filwaqt li elimina programmi ta' diskussjonijiet politiċi li jaħbid dak li verament qed jiġri f'pajjiżna. Il-President ta' Repubblika qal li l-PBS qed jagħti ftit li xejn spazju għar-rapportaġġ tal-għaqda stess filwaqt li ma saru l-ebda stedinijiet fl-aħħar żewġ skedi fuq imqar programm wieħed tal-PBS. Intant f'nofsin il-konferenza tal-aħbarijiet il-PBS bat security person biex ikeċċi lill-President tal-għaqda mill-post. Jekk it-tmexxija tal-PBS hija skomda bisimna tal-mod illi ma tistedilniex aħna niġu dik li hija id-dar tal-Maltin u l-Awtin. Fl-aħħar ġimgħat il-Partit Nazzjonalista permezz ta' Segretarju Ġenerali Michael Piccinino ippreżenta kkawża fil-qorti biex il-PBS ma jkomplix inaqqar id-dritt tal-poplu Malti u Awċi li jirċievi l-informazzjoni kollha u vera kif jixraq f'demokrazija vera. Dan apparti diversi drabi li l-Partit Nazzjonalista fittex li PBS għaċ-ċensura li saret fuqu. Bil-qorti tiddikjara li x-xandir pubbliku kiser id-drittijiet għal xandir demokratiku.